Budget aħjar minn ta' qablu għax mhux se jkun wieħed bħas-soltu mingħajr żieda fit-taxxi, se jkun wieħed li jnaqqas it-taxxi. Dan kien il-mod kif il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana beda id-diskors tiegħu fil-preżentazzjoni tal-budget għall-2025 xprunat mill-akbar miżura fih li se tara it-twessieħ tat-tax bands għal ħaddiema kollha. Dan se nagħmluh mhux biss għax din hija wegħda elettorali ta' dan il-gvern, iżda għaliex l-ekonomija tagħna qed tkompli tħalli r-riżultati. It-tnaqqis fit-taxxa ta' dħul li se tiġi ppreżentata llejla qed tiġi implementata f'kuntest fejn id-deficit tal-pajjiż qed jiġi mmaniġġjat l-isfel u fejn qed nagħmlu dan pass aktar imaġġel minn dak rikjest mill-Kummissjoni Ewropea. Kif spjega anke l-ħadd filgħodu il-Prim Ministru Roberta Bela fl-aħħar laqgħa ta' diskussjoni minn ħamsa li saret fost il-pubbliku, il-budget jimmira li tkun l-ekonomija li taħdem għan-nies u mhux bil-maqlub. Dan f'kuntest li waqt li l-ekonomija għaddejja b'ritmu b'saħħtu u ferm aħjar minn pajjiżi oħrajn Ewropej, il-maġġoranza l-poplu tgawdi ferm iżjed mill-frott b'riżultat tal-għaqal tal-amministrazzjoni laburista fl-aħħar snin, inkluż fl-akbar sfidi globali. Fil-fatt, il-Ministru Clyde Caruana spjega kif il-viżjoni li kellu l-Gvern bl-għajnuniet kbar matul il-pandemija waslet għal deċiżjonijiet tajbin li l-lum ipoġġu lil pajjiżna u l-ekonomija tiegħu f'sitwazzjoni ferm aħjar minn ta' dawk il-pajjiżi li ma offrowx tal-ispalla lil popli tagħhom dakinhar. Fost oħrajn kif joħroġ mid-diskors tal-Ministru Caruana, dan se jwassal xorta biex għal sen oħra il-pensjonijiet jerġgħu jolgħu u jibqgħu fis-seħħ is-sussidji fil-kontijiet ta' enerġija biex jipproteġu lil familji u n-negozji fost ħafna oħrajn. Flimkien ma' dawn se jissaħħu inċentivi vasti, partikolarment fl-osma soċjali fil-faxex kollha ta' tajiet. Tħabbar ukoll li skont l-indiċi tal-prezzijiet il-kumpens għallu li tal-ħajja għas-sena d-dieħla se jkun ta' 5 euro u 24 ċentesmu fil-ġimgħa. Minn barra hekk, dan ifisser li wara l-ftehim storiku mill-qoħ is-sena l-oħra bel-Gvern u l-imsieħba soċjali, il-paga minima nazzjonali se tiżdied b'8 euro u 24 ċentesmu fil-ġimgħa għal 221 euro u 78 ċentesmu. Meta ġie biex jippreżenta l-akbar miżura fid-diskors kollu tiegħu, il-Ministru għall-Finanzi qal li tnaqqis fit-taxxa ta' dħul għal ħaddiema se jkun aħjar minn dak imwiegħed, miżura maqsuma fuq 3 komputazzjonijiet li se tiswa madwar 140 miljun euro li se jibqgħu fil-bwiet tal-ħaddiema kollha. Il-komputazzjoni singolari li tiġbor ma' 70% tat-taxpayers fil-pajjiż se tara it-threshold li taħtu ma titħallas taxxa jiżdied għal 12,000 euro minn 9,100 euro, waqt li rata 15% se tiġi applikata bejn 12,000 euro u 16,000 euro. Dik ta' 25% tapplika bejn dħul ta' 16,000 euro u 60,000 euro, waqt li l-fuq minn dan persuna tinqabad bil-35%. Dan ifisser li kull min iħallas it-taxxa taħt din il-komputazzjoni se jgawdi minn tnaqqis fit-taxxa ta' bejn l-435 euro u 675 euro fis-sena. Bl-aktar li gawdu ikunu dawk li għandhom dħul ta' iżjed minn 19,500 euro fis-sena. Fil-każ tal-komputazzjoni tal-miżżewġin fejn ma l-14% tat-taxpayers mis-sena d-dieħla it-threshold li ma jinqabadx mit-taxxa se jitla' għal 15,000 euro minn 12,700 euro. Ir-rata 15% tiġi applikata b'15,000 euro u 23,000 euro. Dik ta' 25% tapplika bejn dħul ta' 23,000 euro u 60,000 euro, waqt li l-fuq minn dan jinqabad bil-35%. B'dan kull ħaddiem f'din il-faxxa se jiffranka kull sena b' 345 euro u 645 euro. B'dawk li jdaħlu aktar minn 28,700 euro jibbenefikaw il-massimu. Fil-każ tal-aħħar komputazzjoni dik tal-ġenitur li tiġbor il-bqija ta' 17% tal-ħaddiema mis-sena d-dieħla se jaraw l-ewwel 13,000 euro eżentati mit-taxxa flok l-10,500 euro kif kienet attwalment. Ir-rata t-taxxa ta' 15% tiġi applikata għal bejn 13,000 euro u 17,500 euro. Dik tal-25% bejn 17,500 euro u 60,000 euro, waqt li l-kumplament tapplika ir-rata ta' 35%. Kull min ħallas taħt din il-komputazzjoni sera it-tnaqqis fit-taxxa ta' bejn 375 euro u 650 euro fis-sena. Il-massimu fit-tnaqqis jibbenefikaw minnu daw kollha li għandhom dħul annwali
ta' aktar minn 21,200 euro. Karwana spjega li malaj ir-riżultati ekonomiċi kbar li kiseb pajjiżna bl-akbar tkabbir fl-Unjoni Ewropea u tħaddim għaqli tal-finanzi, anke l-preżentazzjoni tal-budget it-tnejn kienet tkun ferm differenti. Waqt li tasfonta kif kienet is-sitwazzjoni nazzjonali 11-il sena ilu u anke tal-qagħda attwali fl-Unjoni Ewropea u madwar id-dinja fejn qatta pajjiżi wkoll esperjenzaw jew qed jesperjenzaw riċessjoni, illum Malta qatt għandha il-kapaċità li tkompli toffri budget soċjali qawwija bħal dan u anke jekk pajjiżna jinsab taħt il-proċedura ta' deficit eċċessiv, il-Ministru Karwana tenna li xorta kien possibbli għall-Gvern li ħabbar dan kollu għax mhux biss se jkompli jimxi mar-regoli Ewropej, iżda se jassigura wkoll li jkompli inaqqas id-deficit u l-pejs tad-dejn nazzjonali. Dan ukoll bħala parti mill-pjan maqbul mal-Unjoni Ewropea. Meta rrefera għal qagħda fiskali tal-pajjiż sa snin li ġejjin, il-Ministru Karwana semma kif id-deficit din is-sena se jinżel għal 4% aktar minn dak imbassar fl-aħħar budget ta' 4.4% waqt li sal-2027 mistenni jonqos għal 2.6%. Għal daqstant waqt li regoli Ewropej jippermettu lil pajjiżi jinżlu ħt 3% permessibbli fi żmien 4 snin, Malta se jirnexxiela tagħmel dan f'sentej biss. Il-Ministru semma il-ħidma kollettiva fl-amministrazzjoni tat-taxxa u dwana waslu riżultati pożittivi fil-ġbir u fl-infurzar f'dan ir-rigward, tant li fl-ewwel sitt xhur ta' din is-sena inġabru ma' 300 miljun euro f'arretrati waqt li r-rata tal-formuli tat-taxxa mibawtin fil-ħin telet għal 93% minn 73% issa l-oħra. Minkejja dan saħaq li b'riżultat ta' dak is-suċċess u l-aċċess għal ħaddiema barranin ġejjin minn pajjiżi terzi wara l-pandemija ħolqu sfidi li llum nitkellmu l-aktar dwarhom, partikolarment it-traffiku, l-infrastruttura u s-saħħa. Iżda issa wasal iż-żmien biex naqilbu il-paġna biex dan il-pajjiż iħares lej il-kwalità u mhux il-kwantità, enfasizza Karwana. In-nies iriduna nħarsu lejn il-futur. Kuraġġ, b'reżiljenza. Għaliex kull min iddubita fil-kapaċità dan il-pajjiż dejjem tilef. Jien nemmen f'Malta, jien nemmen fil-poplu tagħna, jien nemmen f'pajjiżi. Issa wasal il-waqt li nibdew il-vjaġġ li jmiss. Vjaġġ li għandu jwassalna sabiex nagħmlu l-qabża li jmiss għal żvilupp ekonomiku aħjar. Hemm bżonn li nibnu l-pajjiż tagħna. Il-futur jibda hawn. Jiena rrid nara pajjiż li joffri s-serenità, pajjiż isbaħ, pajjiż modern, pajjiż li joffri futur aħjar lil uliedna, pajjiż li joffri opportunitajiet u ħajja aħjar liż-żgħażagħ, pajjiż li joffri serħan il-moħħ lill-anzjani tagħna. Jien irrid nara pajjiż ta' kwalità. Grazzi, Sur President. Ringrazzjak, Ministru.